Gvern ġdid nazzjonalista huwa determinat li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' kull Malti u Għawċi u jara li l-prezzijiet ma jkomplux jolew. Il-Partit Nazzjonalista huwa determinat illi jkun proattiv f'dan ir-rigward ħalli jara li l-prezzijiet ma jibqgħux jolew bir-rata li qegħdin jolew għaliex il-problema hija li hawn ħafna nies li mhux qegħdin ilaħqu mal-ħajja u din qiegħda teffettwa l-kwalità tal-ħajja tagħhom. Gvern Nazzjonalista mexxi minni jkun qed jaħdem biex il-kwalità tal-ħajja anki bil-purchasing power tal-individwu tkompli titjieb. Qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Grech waqt żjara li s-sibt filgħodu għamel fil-Monti ta' Ormi. Huwa kellu l-opportunità li jitkellem ma' diversi residenti Ormin bejja li kienu armati kif ukoll nies oħra li kienu qegħdin jixtru. Matul din iż-żjara Grech seta' jifhem aktar il-ħtiġijiet kemm tal-bejja kif ukoll tax-xerrejja u spjega kif gvern ġdid immexxi minnu se jkun l-ispalla għalihom. Diversi bejja tal-Monti esprimew ma' Grech it-tħassib tagħhom għal mod kif il-prezzijiet qed ikomplu jolew u li allura qed jispiċċaw ibatu kemm huma kif ukoll il-klijenti tagħhom. Spjega kif parti minn din il-problema toriġina minn prezzijiet internazzjonali fosthom il-prezzijiet tal-merkanzija u għalhekk qal li din għandha tkun indirizzata. Tkellimt mal-bejja wkoll illi jkun hemm min jgħidlek illi sejr mhux ħażin, jkun hemm min jgħidlek li naqqas ħafna, jkun hemm min jilmenta li sfortunatament minħabba li jolew il-prezzijiet allura mhux qed ikun jista' jikkompeti biex ibih għaliex jgħidlek isma' in-nies imbagħad malli jola l-prezz jgħidulek ħammur nixtri minn ħanut. U allura il-messaġġ tagħna kien wieħed ċar illi kemm lill-bejjem manka wkoll il-persuni oħrajn li waqfu jkellmuna din huma aħna qegħdin naħdmu biex dan l-impatt fuq l-għoli tal-ħajja nindirizzaw billi nindirizzaw ukoll il-problema li hawn tal-shipping anki lejn Malta ta' prodotti li ġejjin anka mill-Far East. Hija fenomenu qed tiffettwa dinja kollha, però żgur li ma jistax ikollna gvern li jibqa' ma jindirizzax din il-problema. Matul din iż-żjara Grech kien akkumpanjat mid-deputat nazzjonalista Clyde Puli, mill-kandidati għall-elezzjoni ġenerali Jerome Caruana Cilja u Francine Farrugia, kif ukoll mill-membri tal-Kumitat tal-Partit Nazzjonalista ta' Ormi.